Fl-elezzjoni ġenerali ta' nhar is-Sibt illi għadda, l-elettorat Malti wera l-fiduċja u ta' mandat lil 8 rappreżentanti ġodda parlamentari wara l-proċess ta' single transferable vote biex jirrappreżentaw fl-istituzzjoni tal-pajjiż, il-Parlament. Ma dawn fil-jiem illi ġejjin mistennija jiżdiedu aktar uċuħ ġodda bħala deputati parlamentari la darba jitħaddem il-mekkaniżmu korrettiv tal-ġeneru biex l-ammont tal-ġeneri jkun iżjed bilanċjat u anke jsiru l-by-elections wara li kandidati eletti fuq żewġ distretti iċedu wieħed. Sakemm iseħħu tali proċessi u allura tħaddmet is-sistema ta' single transferable vote li fuqha huma bbażati l-elezzjoni ġenerali f'pajjiżna, ir-riżultat tal-ħadd eleġġa għall-ewwel darba f'isem il-Partit Laburista lil John Gregg fit-8 distrett u Nigel Vella fuq l-ewwel distrett. Għatnejn li huma din ukoll kienet l-ewwel darba li kontestaw elezzjoni ġenerali u rnexxilhom jiksbu riżultat pożittiv. Gregg li okkupa l-pożizzjoni ta' Segretarju Internazzjonali fiħdan il-Partit Laburista u fl-aħħar żmien ukoll inħatar chairperson tal-Kumitat tal-Mediterran tal-Organizzazzjonijiet Internazzjonali Socialist International ingħata l-appoġġ fost il-votanti ta' Birkirkara, Ħalbalzan, Liklin, Ħallija u Naxxar. Minnaħa tiegħu Nigel Vella li hu l-kap eżekuttiv tad-Dar il-Mediterran għall-konferenzi u anki preżentatur fuq One ingħata l-fiduċja fost l-elettorat tal-Belt Valletta, il-Furjana, il-Ħamrun, Santa Venera u partijiet minn Birkirkara u tal-Pjetà. Gregg u Vella kienu parti mit-tim ta' 72 kandidat ippreżentati mill-Partit Laburista għal din l-elezzjoni ġenerali, l-akbar numru illi qatressaq. Sa dan it-tant minn din l-istess elezzjoni ġenerali, il-Partit Nazzjonalista sissa eleġġa 6 deputati ġodda. Dawn huma l-editur tal-Midja Nazzjonalista u ex-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino, il-Viċi Kap attwali Elix Perċika Laxxone, Konrad Borġmanxie, Julian Borġ, Beppe Gallia u Frank Anthony Tabone. Ta' min ifakkar li matul il-kampanja elettorali li għaddiet, 9 deputati tal-oppożizzjoni fl-aħħar leġislatura iddeċidew illi ma jerġgħux jikkontestaw. Dawn kienu l-ex viċi kapijiet Mario De Marco u David Agius, il-Whip Robert Kutajjar, Carmen Sudbonnici, Ryan Kallus, Karel Aquilina, Chris Said, Claudette Buttigieg u Ivan J. Bartolo ta' 6 p.m.